jasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għall-programm ieħor ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum se nduru dawra tajba mal-familja tal-kliem li jinħarġu mill-erq nemes, b'enfasi speċjali fuq il-kelma nemus u fuq il-kelma nemes. Nintroduċu ftit l-ewwel kelma, nemus. Min jaf kemm il-darba f'nofs tal-lejl spiċċajna f'battalja mdemmija ma' nemusa tedjanti li tkun qiegħda tittama li tħalli l-marka fuq ġisimna f'raġli waqt li nkunu reqdin. U nammettuha, jekk iż-żarżir tagħha jqajjimna, ftit huma dawk li jinjorawha u jerġgħu jorqdu qisu xejn mhu xejn. Donnu s-sodisfazzjon tal-uman dak il-mument ikun li jixel id-dawl u qabel isiba u joqtolha ma jkunxu. Naqsam magħkom ftit fatti kurjużi dwar in-nemus. Fid-dinja jeżistu bejn 2500 u 3000 speċi ta' nemus. In-nemusa femminili hija dik li tikdem lil bnedmin u l-annimali biex tixrob id-demm, filwaqt li n-nemus maskili jiekol mis-sugu tal-pjanti. Biex nemusa tbejjed, trid tixrob biżżejjed demm, inkella tmut. In-nemus femminili jgħix madwar xahar, filwaqt li dak maskili jgħix ġimgħa biss. Mhux ta' bxejn li n-nemus ikun persistenti jekk irid jikdimna. Jeżistu wkoll xi qwiel marbuta man-nemus. Hawn b'tifsira metaforika u f'ħalq magħluq ma jidħolx nemus. Jiġifieri min ma jitkellimx qatt ma jkollu problemi. Hawn b'tifsira iktar litterali u in-nemus fuq il-qamħ sinjal li dan ikun qed jisħon. Dan huwa proverbju agrikolu li jrid jurina li meta naraw in-nemus fuq il-qamħ ikun ifisser li beda jeqleb it-temp, ikun dieħel is-sajf u tkun bdiet is-sħana. Mill-kelma nemus nistgħu noħorġu l-kelma nemusa li kif tistgħu tindunaw tirreferi għal waħda biss. Araw xi ġmiel ta' qawl insibu ddokumentat fil-ktieb il-qawl iqul. Tibla l-junfant u tixraq f'nemusa. Ommijietna u missirijietna rridu jfissru li hawn nies li ma jibżawx jagħmlu xogħol tqil, imma mbagħad jagħmlu għaġeb l-affarijiet iż-żgħar. Infatti, in-nemusa tfakkarna wkoll f'xi ħaġa żgħira li ma fiha xejn, li tidħol kullimkien għax ma tokkupax wisq spazju. Mhijiex sorpriża li ġieli tisma' l-laqam in-nemusa għal xi ħadd qasir u li ma fih xejn. Tlaqna nisimgħu lil George Farrugia ikellimna fuq l-etimoloġija u t-tifsiriet differenti tal-kliem nemus u nemusa. Hawnhekk għandna dawn iż-żewġ kelmiet, nemus u nemes u l-verb nemmes li fil-Malti kontemporanju jidher li huma li għandhom l-istess serq, ne-me-se. Imma sintendi m'għandhomx l-istess tifsira. Nibdew b'nemus. Skont il-grammatika, nemus huwa nom tat-tip. Illum qed ngħidulu nom tat-tip, tradizzjonalment konna ngħidulu kollettiv. X'inhu dan il-kollettiv fil-grammatika? Fil-grammatika il-kollettiv huwa dak il-mekkaniżmu li jiġbor numru ta' entitajiet qisu fi grupp wieħed u jinterpretom bħala singular, għalhekk il-kollettiv fil-Malti il-grammatika tqisu singular bħal meta ngħidlek jiġifieri l-arinġ. Ħafna anke l-itfal sfortunatament jgħidhom li l-arinġ hija kelma fil-plural. L-arinġ mhijiex skont il-grammatika fil-plural, tantu hekk li jiena ngħidlek l-arinġ tajjeb, l-arinġ imħassar, dak qed turini li l-grammatika qed tqis il-kelma l-arinġ bħala singular. X'inhi l-etimoloġija tal-kelma nemus? Il-kelma fil-Malti daħlet mill-Arbi namus, ġifieri naraw ix-xebħ tajjeb. Nemus, x'inhi n-nemusa? X'inhu n-nemus? Huwa dak l-insetti li joqorsu tajjeb li jiġbdu id-demm minn fuq il-ġilda. Nemus ibejdu fl-ilmaqijat normalment fejn hemm l-ilma, fejn hemm il-likwidu, fejn hemm is-siġal tal-frott, tajjeb, u fil-fatt għandna l-espressjoni bil-Malti ngħidu messitu n-nemusa. Ġifieri meta il-frott missu n-nemusa tħassru. Tajjeb ngħidu li l-erq nemese fl-Arbi wkoll għandu t-tifsira ta' tingiża però f'kuntest partikolari, meta inti tiġbed xi sufa, tajjeb mill-ġilda tħoss dik it-tingiża jew meta inti tirranġa x-xar ta' fuq il-ħuġbejn tajjeb tħoss dik it-tingiża. U hawnhekk naraw is-similarità mal-azzjoni li tagħmellek in-nemusa meta tnigżeb.
Skont id-dizzjonar ta' Kulina, dan isemmi taħt l-entrata nemus u isemmi tipi differenti ta' nemus. Nemus ta' dukkara, għax issibu fis-siġar ta' dukkar u ta' tin, isemmi nemus ta' bil-lejl u ta' binar, nemus tal-ħxejjex, u jgħid ukoll li f'Għawdex semma l-espressjoni siġra tan-nemus. Li bl-Inglisi hija l-elm tree, fil-Malti l-isem tekniku tagħha huwa l-ulmu. Nassumi li din is-siġra jgħidula hekk għax tattira n-nemus. Fil-fatt din is-siġra tikber fil-widien, tikber malar ħafna, speċjalment meta jkollha l-ilma u la darba hemm l-ilma fil-widien għandek ċans li l-ilma jkun hemm l-ilma qiegħed allura jikber in-nemus. Interessanti però li hemm min jirreferi għal din is-siġra bħala in-nemmisa. Ġejja minn nemus, in-nemmisa. Tajjeb. U f'Għawdex ukoll hemm kelma interessanti assoċjata ma' din il-kelma, in-nemusira. Nemusira hija dik ix-xibka bit-toqob ħafna li tagħmilha mal-bibien, tagħmilha mat-twieq biex ma jgħaddux l-insetti. Illum qed ngħidulu l-insect screen ġifieri, imma Għawdex ma trid xejn biex tisma' il-kelma nemusira. Nemusa però tfisser ukoll xi ħaġa żgħira. L-estensjoni fit-tifsira tfisser xi ħaġa żgħira. U allura nużaw f'xi espressjonijiet ngħidu aħna meta tajt ma tgħaddix nemusa minn qudiema li ma titkixxifx dwarha. Titkun taf fuq kollox, fuq liċken dettall. Jew inkella anke nemusa tifajnu. Tajjeb jiġifieri anke ħaġa żgħira iddejqu liċken affarijiet idejquh. Imbagħad interessanti, nemusa għandha tifsira oħra li forsi ħafna ma jafuhiex. Nemusa hija tip ta' ħuta żgħira, kbira qisha fiha xi 2 ċentimetri u nofs, u hawnhekk għandna każ interessanti. Darba il-kelma ma ħadniex mill-Arbi, ma ħadniha mill-Isqalli. Fl-Isqalli hemm il-kelma minusa. Minusa. U fil-Malti spiċċat nemusa. U hawnhekk għal darb'oħra għandna dana il-kunċett lingwistiku li aħna insejħulu il-metatesi. Il-metatesi, x'inhi metatesi? Metatesi hija meta kelma minn lingwa l-oħra, anke tista' tkun fl-istess lingwa stess, naqilbula xi jitri l-aktar li jkunu konsonanti. Ir-raġuni hija biex illisnu aħjar. U din mill-Isqalli minusa spiċċat nemusa fil-Malti jista' jkun minħabba li diġà kellna kelma oħra allura kienet eħfef għall-Maltin biex jippronunzjaw nemusa, imma kif jgħidu fid-dinja kulħadd b'xortih. Anka il-kliem li għaddi minn din il-metatesi, hemm kliem li meta ssillu metatesi min jgħidu ngħidu dan għana miskin ma jafx jitkellem jew nitfaħ jisu f'diviżjoni inferjuri bħal meta xi ħadd li jgħidlek minflok l-isptar jgħidlek lipstar, mort lipstar, u inti speċi ta' tajdisu ma jafx jitkellem sew da. Imbagħad għandek metatesi li tkun sabet xortija. Meta naqilbu l-konsonanti imma l-kelma tkun aċċettata anke fl-istandard. Per eżempju l-kelma delfino mit-Taljan fil-Malti spiċċat denfil u sabet xortija del-kelma tantu hekk li spiċċat l-isem ta' sensiela ta' kodba tal-qari kienu jintużaw fis-skejjel tal-gvern li ma nafx kemm il-sena damu hemmhekk jiġifieri 20 ta' snin. Fit-tieni rokna tal-programm, George Farrugia l-ewwel se jkompli jagħtina aktar informazzjoni fuq annimal ieħor bler nemes li huwa n-nemes. U wara jgħaddi wkoll kumment fuq il-verb nemmes li wkoll ħireġ mill-istess erq. In-nemes huwa dak il-mammalu li bl-Ingliż jissejjaħ ferret. Dan l-annimal kien importat f'Malta u ddomestikat biex jikkaċċja l-fnik. Xogħlu huwa li jiġri warajhom u jinżel fil-bejta tal-fnik li tkun imħaffra fl-art. Infatti, tattika tajba li dari kienu jużaw il-kaċċaturi kienet li l-ewwel il-kelb tal-fenek jiġri wara l-fenek sakemm jiskopri fejni il-bejta tiegħu. Wara, il-kaċċatur joħroġ in-nemes mill-garżella li jkun fiha, jagħmillu sarima u jitilqu fil-bejta. In-nemes ikollu kullar b'ġonġol biex sidu jkun jaf fejn wasal la darba jkun telqu fil-bejta. Meta kollox jimxi bit-silla, ftit wara li n-nemes isib lil-fenek, il-fenek ikollu mnejn jitgerrex u jibża. Joħroġ mill-istess entratura minn fejn ikun daħal u d-destin finali tiegħu jaqa' taħt is-senter tal-kaċċatur li jkun qed jistennih b'ħerqa fid-daħla tal-bejta. Il-Malti ħasiblu wkoll għal xi espressjonijiet idjomatiċi marbuta man-nemes. Minħabba li għandu vista tajba, għadek tisma' l-espressjoni jara daqs nemes.
Għal min ikun ilu ħafna ma jidher fi klikka tal-ħbieb, jew forsi jkun iħobb jiskarta, għadek tisma' lil min jgħid li ma taraħx b'nemes, jew trid tfittxu b'nemes. U xi ngħidu mbagħad dwar il-verb inemmes. George Farrugia se jagħtina aktar minn tifsira waħda li għandu dan il-verb. Però tifsira bil-bosta popolari hija dik ta' sindikajr li jħobb iħares b'mod kemm xejn malizzjuż lejn xi ġuvni jew tfajla, bit-tama li ma jinqabadx. Allura, minn barra l-nemes, x'għandhom komuni? In-nemusa, in-nemes u n-nemmies li jnemmes. It-tlet termini jidher li kollha għandhom l-idea ta' ħabi. In-nemusa ħafifa u ma tarajiex malajr jekk tiżgiċċalek u donna tmur tistaħba jekk tinduna lil maħta. In-nemes fil-kaċċa tal-fniek joqgħod qisu mistoħbi u meta wieħed inemmes lil xi ħadd joqgħod iħares bil-moħħbi. Tlaqna nkomplu nisimgħu lil George Farrugia ikellimna fuq il-kliem nemes u nemmes. Naddu issa nemes li wkoll għandu l-istess konsonanti tal-nemes. Hawnhekk il-feminil tan-nemes huwa nemsa u l-plural insa. Forsi anka dil-kelma ma tantx nużawha, tajjeb, insa inemesa. Hija mill-Arbi nems, tajjeb, u l-plural fl-Arbi hija numus. Numus. X'inhu n-nemes? In-nemes huwa dak l-annimal żgħir, huwa mammiferu li huwa ftit ikbar mill-ballotra, fl-Ingliż jgħidulu ferit, fl-antik kien jintuża ħafna għal kaċċa tal-fenek salvaġġ. Dan meta kienu jmorru jikkaċċjaw il-fenek salvaġġ, tajjeb il-fenek sintendi kien jibża jidħol ġo toqob, ġo xi toqba, kien ikollhom in-nemes jitilquh, in-nemes jidħol ġo toqba, joħroġ il-fenek u mbagħad jaqbdu l-fenek. Però fl-antiku koll in-nemes kien annimal domestiku. Ħafna kienu jżommu id-dar minn flok il-qattus biex jaqbad il-ġrieden. Tifsira oħra ta' nemes huwa xi ħadd li jħobb jistħarreġ, xi ħadd li huwa inkwizittiv li jrid ikun jaf għaliex. Għandna wkoll ismijiet ta' postijiet bil-kelma nemes, pereżempju għawdex il-qala u x-xara issib postijiet jisew tan-nemes u l-qala hemm ukoll il-wied tan-nemes. Min din il-kelma joħroġ il-verb nemmes li għandha aktar minn tifsira waħda din il-kelma. L-ewwel tifsira hija meta inti tikkaċċja għal fenek selvaġġ bin-nemes, kif spjegajna. Tifsira oħra hija meta tissindika tosserva fid-dettall xi drabi inti tkun moħbi toqgħod fil-moħbi waqt li qed tosserva fid-dettall x'aktarx il xi mara jew il xi tfajla tajjeb u x'aktarx jassoċjaw dal-verb ma' xi ħadd ikun imdaħħal fi żmien qed inemmes, tajjeb, u tifsira oħra hija li trabbi n-nemus, meta inti jkun hemm l-ilma qiegħed ngħidu hawnhekk qed inemmes il-post qed inemmes. Imbagħad għandek in-nom tal-aġent ukoll minnu in-nemmis. Tajjeb, skont id-dizzjonarju ta' Karwana, in-nemmis huwa dak il-kaċċatur li joħroġ jikkaċċja bin-nemes. Però wkoll Karwana jagħti t-tifsira oħra tan-nemmis xi ħadd li jieħu pjaċir ħares b'mod insistenti kif għedna lejn xi mara xi kultant ukoll ban li ma jkunx daqshekk nobbli biex ngħidu hekk. Għandek ukoll in-nemmiesa. Diġà semmejnija, però minn barra d-darba aħna diġà semmejnija fis-sens ta' siġra, isem partikolari ta' siġra. In-nemmiesa huwa dak l-oġġett li tużah biex nemmes bih. U f'dan is-sens kien hemm kelma oħra li kont żewġ kelmiet, il-muxrabija jew il-kixxifa minflok nemmiesa. X'kienet tkun? Dik kienet tkun bħal kaxxa tal-injam jew tal-ġebel li toħroġ il barra mill-bini jew inkella minn xi gallerija biex dak kien ikollha toqofja biex dak li jkun ikun ġewwa u joqgħod jara barra, joqgħod inemmes barra, jara x'qed jiġri barra. Għalhekk in-nemmiesa. Kif qegħdin naraw ġifi ħabtet ma' kelma oħra tal-istess forma b'tifsira differenti tas-siġra li semmejna qabel u dal-aħħar sibta wkoll il-kelma nemmiesa qed tintuża fis-sens ta' people ukoll. Dik it-toqba li nagħmlu mal-bib ta' barra hekk li jkun hemm xi ħġieġ jew ġlew xi lenti fiha biex meta jħabbatlek il-bib jew ċempillek il-qampina tal-bib inti qabel tiftalu tkun tista' tara minn ġie in-nemmiesa l-post li inti qed nemmess minnu. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx
sajfija daqet